Il-frigolla jiena lija hija parti mill-kultura Maltija u jiena naħseb m'hawnx illum familja li ma jkollhomx 3-4 frigollien, ikollhom it-tfal speċjalment kollha bil-frigolla llum. Mela jien tallimt kollox mant missieri. Kien itini l-ħaġina nqgħod nagħmlu mottijiet u ġieli kont waħħallu xi fidda u hekk kont għadni tifel żgħir jagħmilli kaxxa biex jien illeħħaq mal-bank għax kont għadni żgħir. Konna nagħmluhom bl-idej, bażikament kif kienu jsiru għandek il-qiegħ tagħmel il-milli tal-lewz u t-sukkor fin-nofs, tarġa' tagħmel l-ħaġina fil-wiċċ, imur ġib il-missieri jara fiex leħaq il-biżibi. Kien beda miskin mix-xejn. Llum li huma fejn huma, speċjalment Luke, llum jaf jitkellem iżjed minni fuq ix-xogħol, għax affarijiet inbidlu. Jiena fi żmien missieri kien jgħidli isma' tagħmel tant qiegħ, tant zokkor, tant marġarina. Llum Luke jgħidlek għalfejn x'tip ta' zokkor, it-zokkor għalfejn, kemm tittamel, iktar jafuha bit-teknika biex ngħid hekk. Jiena meta ninżel fil-Ċina u nara d-differenza minn żmieni għaż-żmien tal-lum, il-magni sofistikati dak l-impjegati kollha, hemm sodisfazzjon. Nemmen li bħala biżibi qegħdin nagħmlu mill-almu tagħna illi tradizzjoni nżommuha. Nemmen illi hemm qegħdin hu.